Sa minn meta beda jopera l-Isptar Mater Dei, is-CT scans ferm iktar milli rdoppjaw. Lura fl-2008 fl-isptar kienu saru madwar 14,000 CT scan, iżda sa 7 snin wara, iġifiri fl-2015, dan in-numru kien ġaqabes id-doppju, 31,000 CT scan. Il-frott ta' investiment fis-settur tal-kardjoloġija qed ikompli jħalli aktar riżultati matul din is-sena wkoll, kif sa Ottubru 2016 in-numru ta' CT scans tela għal madwar 40,000. B'investiment li laħaq €1,600,000 aktar kmieni din is-sena inxtara CT scanner ieħor. Permezz ta' dan l-investiment il-kliniċi qed jiksbu wkoll dettalji dwar arterji tal-qalb u l-apparat jintuża wkoll biex ikunu trattati każijiet tal-kanċer. Dan ma kienx l-unika investiment mediku li sar matul dawn l-aħħar snin, kif intefqu wkoll €5 miljun f'apparat u makkinarju. Fost oħrajn f'Mater Dei hemm ukoll MRI ġdida u ECGs ġodda. Apparat ġdid ieħor fl-istess sptar huwa dak ta' 3D mapping li wassal għall epicardial ablation biex bekk kellna l-ewwel intervent ta' dan it-tip f'pajjiżna. Permezz ta' dan l-apparat qed jitnaqqas l-iskariċċ għal pazjenti li qabel kienu jitilu l-Ingilterra għal din l-operazzjoni. Dan huwa l-każ ukoll fil-Brain Lab li beda jopera f'pajjiżna ftit tax-xhur ilu fejn isiru operazzjonijiet fir-ras u l-moħħ u f'ċertu każijiet saħansitra anke jitneħħa tumur.